it-22 ta' April, it-tnejn tat-tieni ġimgħa tal-Għid. Nistedinkom għal Quddiesa u Rużarju mexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Illum nitolbu għal dawk l-ommijiet kollha li qed jistennew tarbija u dawk li kellhom tarbija fl-aħħar sigħat u fl-aħħar jiem biex il-mulej iberrikhom u jħarrishom u jimla bil-ferħ lilhom u l-familji tagħhom. Nitolbu wkoll għalina biex kif isejħinna nagħmlu l-mulej fl-Evanġelu tal-lum, nitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min ħobbok, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek missier. Saħħaħ fina l-ispirtu tal-ulied adottivi tiegħek biex jistoqilna niksbu l-wirt li jint wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien malli telquhom is-Sinedriju, Pietru u Ġwanni marru għand sħabhom u għarfuhom b'dak kollu li l-qassisin il-kbar u x-xjugħ kienu qalulhom. Meta semgħu dan, il-koll flimkien ollew leħenhom lejn Alla u qalu: O Sid, int li għamilt is-sema, l-art, il-baħar u kull ma fihom. Int li nebbaħt bil-Ispirtu Santu lil David missierna għaddej tiegħek u b'fommu wett. Għaliex ixxewxu l-ġnus u l-popli jingħaqdu konfoffa waħda għal xejn. Għamu s-slaten tal-art u l-kbarat inġemgħu flimkien kontra l-mulej u l-Messija tiegħu. Għax ta' bilħaq f'din il-belt Erodi u Ponzju Pilatu ingħaqdu flimkien mal-pagani u n-nies ta' Iżrael kontra l-qaddej Quddies tiegħek Ġesu li jint ikkonsagrajt biex jagħmlu dak kollu li bil-qawwa u r-rieda tiegħek iddestinajt minn qabel li kellu jsir. Issa mela mulej ħares lejn it-teddid tagħhom u għamel li l-qaddejja tiegħek ixandru kelmtek bil-kuraġġ kollu. U mitt idek biex isiru fejqanu sinjali u mirakli permezz tal-isem tal-qaddej tiegħek Ġesu. Kif spiċċaw jitolbu, il-post fejn kienu miġbura teżżes u l-koll intlew bl-Ispirtu Santu u bdew ixandru l-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli jrednu għal xejn. Is-slaten tal-arti qumu u l-kbarat jiftemu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Ngħidu flimkien: Alleluja, alleluja, alleluja. Dak li hu fis-smewwiet jitħaq bihom, il-mulej biċ-ċajt joħodhom. Imbagħad ikellimhom bil-erra, bil-qilla tiegħu jkexkixhom. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion, l-għolja mqazza tiegħi. Ngħidu flimkien: Alleluja, alleluja, alleluja. Irrid inxandar id-digriet tal-mulej u qalli: Ibni int jien illum nissiltek, itlobni u l-ġnus natik bwirtek u t-truf l-art bi priża tiegħek.
b'virga tal-ħadid int tkissirhom, bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. Ngħidu flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm fost il-Fariżej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lud. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu wieġbu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Qallu Nikodemu: kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xjagħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? Wieġbu Ġesu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ilma u l-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, u dak li jitwieled mill-Ispirtu u Spirtu. La tistaġibx jekk jiena għadlek li jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Ir-rieħ fejn irid jonfoħ tisma' ħossu imma ma tafx mnejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. F'dan id-dialogu ma' Nikodemu, il-mulej jibda jgħallem lid-dixxipli tiegħu b'mod speċjali lil dan l-għaref tal-liġi it-tifsira profonda tal-Magħmudija li aħna l-insara irċivejna u li nġeddu kull sena fil-lejl qaddis tal-Għid. Ġesu jsejjaħ il-Magħmudija bħala twelid ġdid mill-ilma u l-Ispirtu. F'dawn il-ġranet ħafna jitkellmu dwar bidu ġdid. Donnu id-dinja li konna nafu sa ftit ġimgħat ilu waqfet u għandha bżonn terġa' tibda u x-xewqa tagħna hija li meta tibda tkun ftit differenti. Ftit differenti għall-aħjar. Kulħadd jifhem li hemm bżonn nagħżlu dak li jibqa' l dejjem u neħħu x-xlief iż-żejjed li fl-għalqa tagħna ħonoq dak li hu tassew bnin u tajjeb. U għalhekk illum fid-dawl tal-Evanġelju nitolbu din il-grazzja li aħna ngħixu il-Magħmudija tagħna bħala twelid ġdid. Issa dan it-twelid ġdid mhuwiex skont il-ġisem imma huwa skont l-Ispirtu. L-Ispirtu li jurina l-verità tas-sitwazzjoni tagħna imma wkoll huwa spirtu ta' rikonċiljazzjoni, ta' maħfra, ta' mħabba. Mela jiena nista' nirrealizza li kont sejjer ħażin għaliex skont l-erf tal-ġisem kont suċċess imma li l-Ispirtu ħnoqtu, insejtu jekk ma warrabtux ukoll.
U din il-Mahmudija l-ġdida li l-mulej ġeddet fija anke fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja tallimni naraf li l-ħajja tal-Ispirtu hija dik li tatini il-vera libertà, il-vera paċi, il-vera ferħ. Min jitwilet mill-Ispirtu ikollu din il-libertà. Ġesu juża l-immaġini tar-riħ. Jonfoħ, tħossu, imma ma tafx minn fejn hu ġej u fejn hu sejjer. Min hu mittwielet mill-Ispirtu għandu din il-libertà li ħajtu tkun propju għajn ta' ilma ħaj, bħalma jgħid Ġesu wkoll iktar tard fil-Vanġelu skont San Ġwan. Nikodemu li huwa raġel anzjan rispettat huwa dak li iġib 100 libra ħwawar sabbara għad-dilka ta' Ġesu wara li miet fuq is-salib. Huwa dak li fid-dialogu ma' Ġesu jipprova jifhem xi jfisser titwielet mill-ġdid. Jalla dan id-dialogu ikun ukoll kelma rilevanti għal ħajja tagħna llum. U fid-dawn ta' dan l-Evanġelju, dan id-dialogu bejn Ġesu u Nikodemu, nitolbu li aħna ma nibżgħux minn dan it-twelid ġdid li qed jipproponilna Ġesu. Nitolbu. L-isem Nikodemu jfisser ir-rebħa tal-poplu. Nitolbuk mulej li l-poplu tagħna jifhem li r-rebħa tiegħu hija billi ikun ħabib tal-Evanġelju. Nitolbu. Nitolbuk għat-trabi li twildu dawk li qegħdin fil-ġuf ta' ommhom u li nitolbu li jkollhom l-għoża tas-soċjetà kollha. U fl-istess ħin fit-twelid tagħhom mhux biss jagħtu sinjal ta' tama lid-dinja, imma wkoll ifakruna li aħna għandna bżonn nitwildu kontinwament mill-ġdid bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Ġesu. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet li inti mulej qed tistedinhom biex jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Għatihom il-faraġ u l-mistrieħ tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħtina dak kollu li għandna bżonn f'dawn iċ-ċirkostanzi speċjali. Tiftakar fil-morda tagħna, fl-awtoritajiet tas-saħħa u f'kull min qiegħed jieħu ħsieb il-morda tagħna. Nitolbuk mulej tagħti lilna wkoll l-erf u l-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax it-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mombiti nata sehem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jisseħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax it-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Nilqana mulej Alla tagħna, qum li uniedna qudiemek. U għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li nofrulek. Naddafni mulej meżuniti u d-nub tiegħi.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lejna ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dak il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Quddies tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Kirja lejson. Dawnu l-misteru tal-fidi. Nħabbru mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitxu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirz tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna jistqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasem. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifeja. Flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu kolli jasal fil-qawmien mill-imwiet b'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nadurawk u Ġesu nberkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-fer meta l-Anġu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-fer meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe sabu l-Ġesu fit-Tempju jitkellem mal-orrif. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u l-kteva. Lilek nitniedu, aħna nikbu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmu. Eħmela avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament li Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina qaddishom Malla, skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem, mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Missier eterna Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spirtu qaddis Alla, Trinità qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-Grazzja t'Alla, li żied safja, li żied nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin,
faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minar l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. O nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Pawl Missierna, San George Preka, San Publiu, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.
ntemmu hawnhekk dan il-ħin ta' talb li ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nsellmilkom.